Malta s'issa kienet waħda mill-ftit pajjiżi avvanzati li m'għandix liġi dwar finanzjament tal-partiti. Kien għalhekk li ftit xhur biss wara rebħa elettorali l-Prim Ministru Joseph Muscat appunta lill-Kummissarju għal-Liġijiet Franco De Bono sabiex jassisti lis-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonici fit-tfassil ta' bozz ta' liġi li jirregola l-finanzjament tal-partiti. Issa l-Gvern ippreżenta white paper fil-waqt li s-Segretarjat Parlamentari għall-Ġustizzja se jkun qed jirċievi sottomissjonijiet ta' suġġerimenti mill-pubbliku mill-stakeholders. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonici tkellem ma' One News dwar l-importanza li dan il-Gvern jagħti lil proċess ta' konsultazzjoni. Stajna preżentajnih qudiem il-Parlament, però darinna li jkun aħjar jekk niftħu l-bibien għall-konsultazzjoni. U l-konsultazzjoni qed nippropon li tkun magħmula minn żewġ stadji. L-ewwel stadju sottomissjonijiet bil-miktub li għandhom jaslu għand is-Segretarjat tal-Ġustizzja permezz ta' email jew bil-kitba, u mbagħad wara li nagħmlu dak il-proċess nibagħtu għall-iktar stakeholders importanti, il-partiti politiċi kollha kif ukoll il-Kummissjoni Elettorali u nitkellmu magħhom dwar dak li jkunu għallunna bil-miktub. L-ewwel parti tal-White Paper tipproponi fost oħrajn it-twaqqif ta' struttura li tamministra dixxilpina interna. Propost ukoll li t-tieni parti titkellem dwar ħtieġa ta' reġistrazzjoni ta' partiti politiċi. It-tielet parti tipproponi fost oħrajn li l-Kummissjoni Elettorali tingħata aktar poteri fuq il-finanzjament tal-partiti. Ir-raba' parti tħares il-kontroll tad-donazzjonijiet lil partiti u lil membri tagħhom. Propost li donazzjonijiet anonimi m'għandhomx jiġu aċċettati bħala regola, iżda għandha tingħata eċċezzjoni għal donazzjonijiet anonimi f'ammont żgħir li jiġi capped. L-ammont suġġerit huwa ta' €500. Propost ukoll li sors wieħed f'sena waħda ma jistax jagħti donazzjonijiet ta' aktar minn €50,000. Kull donazzjoni tal-fuq minn €500 tkun reġistrata internament fih dan il-partiti. Kull donazzjoni ta' aktar minn €10,000 trid tiġi rrapportata direttament lill-Kummissjoni Elettorali. Il-ħames parti tissuġġerixxi l-ammont totali ta' nefqa aċċettata minn kandidat qabel u waqt kampanji elettorali. Gvern Laburista ħabis ftit xhur biex għadda liġijiet li f'25 sena ta' amministrazzjoni nazzjonalista baqgħu biss ħolma. Ċertament li sas-sajf li ġej, jiġifieri sa meta il-Parlament jieqaf għal waqfa tas-sajf, aħna nkunu għaddejna dal-abbozz liġi mill-istadju kollha tal-Kamra. F'Mejju l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar it-tneħħija tal-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni imwettqa mill-politiċi. F'Settembru twettqet weda elettorali oħra favur politika aktar nadifa kif daħlet fis-seħħ il-liġi tal-whistleblower.